Il-Gazzetta Il-Mument ġabet verżjoni mqasra tad-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech fir-replika tiegħu għad-diskors tal-budget. Dan għamlu skontu għal skop ta' rekord għal dawk li jiġu warajna. Iżda anke fil-versjoni ridotta rapport tal-Gazzetta tal-Partit Nazzjonalista stess jikkonferma kemm Grech ħejja diskors miżawt bi żbalji bażiċi kif diġà indika bl-aktar mod ċar il-Prim Ministru Robert Abela u l-istess żvela One News b'eżempju fatwali. Fost l-oħrajn tal-Mument qalu li r-rata tal-inflazzjoni niżlet bi ftit fl-aħħar xhur għal 2.1%. Fil-verità l-aħħar stqarrija tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika turi li f'Settembru r-rata kienet ta' 1.2% jew kważi punt perċentwal inqas milli qal Bernard Grech. U altru milli niżlet bi ftit, kif sa sena ilu r-rata kienet madwar 6 darbit aktar minħabba l-inflazzjoni globali. Il-Gazzetta Uffiċjali Nazzjonalista qalet li Bernard Grech qal li għandha titnaqqas it-taxxa li jħallsu l-pensjonanti kollha, dan meta kif diġà żvela One News fl-aħħar jiem idħul mill-pensjoni tal-Gvern ilu ma jiġi ntaxxat sa mill-2017 u mill-2022 ukoll ġiet eżentata t-taxxa fuq dħul ieħor għal min jibqa' jaħdem. Għar minn hekk l-istess rapport isostni li waħda mill-proposti tal-PN li jitnaqsu l-parent rate tax bracket biex il-ġenituri jibqalhom aktar flus. Dan meta li fid-diskors tal-budget intqal li dwar dan it-tip ta' komputazzjoni ta' taxxa mis-sena d-dieħla threshold li taħtu ma titħallas it-taxxa se jiżdied minn 10,500 euro għal 13,000 euro li jfisser li l-ewwel 13,000 euro fi dħul u bir-rata ta' 0%. Dan minn barra li r-rata ta' 15% tiġi applikata sa' 17,500 u sa' 60,000 euro titħallas bil-25%. Dan ifisser li jitnaqqis fit-taxxa se jfisser bejn 375 euro u 650 euro fis-sena aktar fil-bwiet tal-ħaddiema. Il-fatt li l-Kap Nazzjonalista propona miżura li diġà semmiet bi prominenza fil-baġit u l-akbar konferma tal-inkompetenza tiegħu kif ukoll ta' dawk li qabbad biex jiktbulu d-diskors. L-istess kif ġara bil-pre-budget document tiegħu li internament ukoll ġie deskritt bħala bla sustanza. Ċirkostanzi simili wkoll għal dawk tal-manifest tiegħu fl-aħħar elezzjoni ġenerali fejn kien hemm ħafna verżjonijiet iduru li lanqas jaqblu bejniethom. Waqt li l-membri tal-grupp parlamentari tiegħu stess tħawdu bid-diskors fil-Parlament it-tnejn li għadda tal-Mument komplew ħawdu bil-verżjoni pubblikata fl-aħħar ħarġa l-ħadd li wkoll ma taqbilx mad-diskors li wassal Bernard Grech. L-unika ħaġa konsistenti f'kull verżjoni ta' dan id-diskors kienu nuqqas ta' sustanza u l-iżbalji bażiċi.